qed titkellmu fuq partit san, partit b'saħħtu u qed issemmu u tagħmlu enfasi fuq l-impenn tagħkom lejn il-partit u lejn il-pajjiż. Issa xarejn ilu wkoll kien hemm elezzjoni għal deputat mexxej, ikkontesta il-Ministru Konrad Mizzi. Jekk intom daqshekk impenjati favur il-partit, x'żammkom milli xarejn ilu tikkontestaw? Jien m'għandix dubju li kien hemm deċiżjoni minn dak li huwa leadership li rrid lil Konrad Mizzi deputat mexxej u ma rridx lilkom. Ir-reazzjoni tagħkom x'inhi? Inti għamilt tweġiba u ġibta inti stess. Għax huma fatti. X'huma fatti? Kważi qasanna fejn. Għandkom obbligo twieġbu, Ministru. Ma naqblux miegħek Dion. Spjegali għaliex. Stess ħajrispondi li dak kien kontest illi sar fi żminijiet differenti. X'kienu differenti xarejn ilu, Ministru ta'? Żgur, differenti ħafna. Tista' tispjegali x'kien minix anzi kalm ħafna. Kien żmien differenti, kien żmien fejn aħna tnejn konna nemmnu anka Stefan illi Konrad dak iż-żmien kien il-persuna idonea, il-persuna li għandu jkun. U issa lix le, Ministru. Ġifieri ġaralu Konrad issa biex m'għadux idonju. Nistgħu jiġeb? Kif taf inti Konrad Mizzi tira il-kandidatura tiegħu. U allura kien hemm elezzjoni oħra li ġrat illum. Irtira, mela tammetti li mhux tneħħa, Ministru. Irtira. Naħseb xi ħaġa li forsi l-Partit Nazzjonalista ma jifhimix. Fuq il-Partit Nazzjonalista, Ministru, l-Partit Laburista. Forsi nifhem li l-Partit Nazzjonalista jsiba diffiċli jifhem għadi li ħanejt. Però għasaf x'ħanejt sabiħ, ġibtini ċans. Però aħna fil-Partit Laburista nieħdu d-deċiżjonijiet fl-aħjar interess tal-Partit Laburista. U dak iż-żmien ħassejna kollha kemm aħna. Chris, Stefan, jien u ħafna nies oħrajn. Illi Dr. Mizzi kien l-aħjar għażla f'dak il-moment. Illum madux. Is-sekondajna lil Dr. Mizzi kollha kemm aħna sabiex ikun id-deputat mexxej.